Meta s-sija tal-mewt tiegħu kienet waslet, Ġesu ħamjaw lid-dixxipli tiegħu fil-ġnien taż-żebbuġ li kien jissejjaħ Ġetsemani. Hemmhekk Ġesu xtaq jgħaddi ftit ħin jitlob ma' missieru biex jippreparallu ġieħu tbatija li kien se jgħaddi minnha. Malli waslu fil-ġnien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm nitlob." Ġesu ħammjaw lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni u bdew jaqbduh il-biża' u dwejjaq. Lil dawn Ġesu qalilhom: "Inħossni mdejjaq għall-mewt. Ibqa' hawn u wissru." Ġesu baqa' fil-ġnien waħdu u niżel għal rkubtejh u b'wiċċu mal-art talab it-talba: "Abba, Missier, kollox jista' jkun għalik. Biet minni dan il-kalċi, iżda mhux li rrid jien, imma li trid int." Ġesu reġa' mar lura fejn kien ħala lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni u sabhom reqdin taħt is-siġar taż-żebbuġ. Ġesu qal lil Pietru: "Ma flaħtx tibqa' sija waħda miegħi?" Issru jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma l-ġisem dgħajjef. Meta ra lid-dixxipli tiegħu kienu qamu u mexa lura fil-ġnien biex jitlob għat-tieni darba. Ġesu għal darb'oħra reġa' talab l-istess talba: "Missier, kollox jista' jkun għalik. Biet minni dan il-kalċi, iżda mhux li rrid jien, imma li trid int." Meta reġa' rritorna lejn id-dixxipli tiegħu u reġa' sabhom reqdin għax għajnejhom kienu tqal bin-nas u ma kinux jafu x'se jaqbdu jgħidulu. Ġesu reġa' ħallihom biex jitlob għat-tielet darba. Ġesu talab bl-istess kliem li talab bih qabel u qal: "Ikun li trid int." Ġesu ħass li kien qiegħed f'post li joffrilu dak li kellu bżonn. In-niket u dwejjaq telquh u b'hekk hu kien lest li jagħti ħajtu biex isalva lid-dinja mid-dnubiet tagħha kif missieru kien xtaqu biex jagħmel. Malli mar lura ħdejn id-dixxipli tiegħu reġa' sabhom reqdin u qalilhom: "Torqdu issa u tistrieħu? Biżżejjed, is-sija waslet. Araw bejn il-bniedem se jkun moti f'idejn il-mitinbin. Qumu, ejjew immorru. Ara, dak li se jitradini qiegħed fil-qrib."